عارفينا مولاي علي شريفنا دولتيك بالفرج تالقلوب هن علينا وفي اسمك اهلسنا ميل صارت لي جربنا في ذنوب خلصني شمولي فوق لي موتي إن صالحتي هتحول إيدك ضايفني ونضفنا ميد بيات هارونا صابيش نيشو على ديم صافي Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għall-erwieħ tal-familji Tanti, Abela u Kamilleri. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Int li minħabba fina sirtu bidjenti sal-mewt, mulej ħniena. Int li qalbek ħelwa u umli, Kristu ħniena. Int li għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fiċ-ċokon tagħna mulej nitolbu l-kobor tiegħek biex aktar ma qiegħed jersaq il-jum tal-festa solenni tas-salvazzjoni tagħna aktar nitħejjew tajjeb biex niċċelebraw bil-qima kollha il-misteru tal-Għid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktib tal-profeta Ġeremija. Dan jgħid il-mulej, dan hu l-kmand li tajt lill-poplu tiegħi u għedtilhom. Isimgħu minn klimi u jiena nkun Alla tagħkom u intom tkunu il-poplu tiegħi u imxu fit-triq kollha li qiegħed nordnalkom għal ġid tagħkom. Iżda huma ma semgħux, ma tawx widen, imxew skont il-fehmiet tagħhom, skont l-ebusija tal-qalb ħażina tagħhom, marru lura flok il-qudiem. Minn mindu missirietom ħarġu mill-Eġittu sal-lum battilhom il-qaddejja kollha tiegħi, il-profeti, kuljum ħabbrikt li nibatomkom. Dana kollu qatt ma semgħu minni, qatt ma taw widen, anzi websu rashom, għamlu għar minn missirietom u int tgħidilhom dan kollu imma ma jisimgħux minnek. Issejħilhom iżda ma jweġbux. Int tgħidilhom dan hu il-ġens li ma jismax leħen il-mulej Alla tiegħu, li ma jilqax il-korrezzjoni, is-sewwa qab u dbiet minn fommhom. Il-kelma tal-mulej. Mhux li kontu illum tisimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Mhux li kontu illum tisimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Ejjew ħanfaħru blejna l-mulej, ħanajtu bil-ferħ lill-blata tas-salvazzjoni tagħna, nersqu qudiemu bana tarat il-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Mhux li kontu illum tisimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Ejjew inqimuh u ninxteħtu qudiemu għarkubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna għaliex hu Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Mhux li kontu illum tisimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Mhux li kontu illum tisimgħu leħnu la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert
meta ġarbuni u ttantawni mis-sirrijietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Mhux li kontu llum tisimgħu leħen il-mulej, la twebsux qalbkom. Gloria u tifħir lilek Kristu. Gloria u tifħir lilek Kristu. Erġgħu duru lejja biqlubkom kollha jgħid il-mulej għax jiena twajjeb u ħanin. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu kien qiegħed ikeċċi xitan li kien imbikkem. Meta x-xitan ħareġ l-imbikkem tkellem u n-nies staħġbu. Iżda uħud minnhom qalu bis-saħħa ta' Belżebu, il-prinċep tax-xjaten qiegħed ikeċċihom ix-xraten. Oħrajn biex iġarbuh rridu minn għandu sinjal mis-sema. Iżda hu intebaħ x'kienet il-fehma tagħhom u qalilhom: kull saltna maqsuma fija nfisha issejr ħerba u taqa' dar fuq oħra. Jekk ix-xitan ukoll kontra tiegħu innifsu, kif se jżomm wieqfa s-saltna tiegħu? Għax intom tgħidu li jien bis-saħħa ta' Belżebu inkeċċihom ix-xjaten. Imma jekk jien qiegħed inkeċċi x-xjaten bis-saħħa ta' Belżebu u lietkom bis-saħħa ta' min ikeċċuhom, għalhekk huma stess ikunu imħalfin tagħkom. Iżda jien qiegħed inkeċċi x-xjaten bis-saħħa ta' Alla, dan ifisser li waslet ilkom is-saltna ta' Alla. Sakemm bniedem qawwi u armat tajjeb jasses il-pjazza tiegħu, il-palazz tiegħu, ħwejġu jkunu fi żgur. Imma jekk wieħed aqwa minnu jaqbes fuqu u jelbu, jaħtaflu l-armi kollha li fuqhom ikun iserraħ rasu u jaqsam il-priża tiegħu. Min mhuwiex kontra tiegħi u min ma jiġborx miegħi ixerret. Il-kelma tal-mulej. Min jaf kemm il-darba, partikolarment intom eżies ġenituri, tajtu parir tajjeb lill-uliedkom u dawn idumu jitħabtu biex jilqawh, jaċċettawh. Min jaf kemm il-darba ħarġet dik l-espressjoni u tgħidulhom imma tkomplix twebbes rasek. Isma' minn dak li qed ngħidlek. Għax dak li qed ngħidlek qed ngħidulek għal ġid tiegħek. Għax jien inħobbok. Dan ngħiduh aħna lil xulxejn, lil min inħobbu. Imma kemm aktar il-mulej dan kollu jgħidu lili u lilek. Illum propju il-kelmiet tas-salmu huma dawn. Huma l-istedina li l-mulej qed jagħmel lili u lilek, mhux li kontu llum tisimgħu leħen il-mulej u la twebsux qalbkom. Araw xi ġralhom in-nies fl-Evanġelju in-nies ta' żmien Ġesu. Jaraw lil Ġesu ikeċċi x-xitan, jew aħjar il-Ġesu jirbaħ fuq il-qerq, fuq il-ħażen u jeħles mill-bniedem mill-ħażen u huma jibqgħu iwebsu rashom fil-ħażen. Ma jaċċettawx il-preżenza tiegħu. Ejjew nitolbuh illum il-mulej biex irattab il-qalb jibsa tagħna. Tgħiduli imma aħna maħniex qalbna jibsa. Qalb jibsa ma jfissirx eżies li ma tilqaleb da kelma, imma tista' tfisser ukoll bħal dik l-għalqa meta Ġesu stess jgħid fil-parabola
iż-żerrija taqa' fl-għalqa, imma l-għalqa mhix maħruta tajjeb, allura jinbet u tinbet u tinxef malajr. Jista' jkun li f'ħajti għalkemm nilqa' l-kelma ta' Alla hija mdawla minn tant problemi, minn tant ħwejjeġ li jien ma nagħtix importanza lill-kelma ta' Alla imma nagħti importanza aktar lil ħwejjeġ tad-dinja. Nitolbu ilu din il-grazzja hekk illu bl-interċessjoni ta' Omna Marija, l-Art Verġni, kif isejħula l-Padri tal-Knisja, li nibtet il-warda tas-salvazzjoni tagħna lil Kristu. Ejjew nitolbuh biex aħna wkoll inkunu nies b'qalb miftuħa beraħ, disposta biex tilqa' u tagħmel kull kelma li l-Mulej jitlob minna. Ejjew ħuti eżjes induru lejn l-sier u bħeġġa u b'fiduċja fil-ħnina tiegħu inresqulu qudiemu it-talbiet tagħna. Nitolbuk Mulej għal poplu Nisrani sabiex f'dan ir-randan jaref jilqa' kull kelma li toħroġ minn fommok. Nitolbu għal dawk ħutna li jgħadhom il-sira tal-qerq tal-ħażen sabiex jarfu li inti b'dirajk miftuħa lest li tilqahom u teħlishom minn kull deni bil-maħfra u l-imħabba tiegħek. Nitolbuk Mulej biex il-miġja tal-Papa Franġisku fostna tħeġġiġna fl-imħabba tagħna lejk u lejn ħutna. Nitolbu għalina l-koll sabiex nagħtu widen għal kelma tiegħek u ngħixuha fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Nitolbu minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino, nitolbuk Mulej tbierek u tqaddes il-familji tagħna. Għati l-għajnuna tiegħek meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Għati lill-poplu tiegħek missier ħanin li jikkonverti lejk b'qalbu kollha biex jaqla mit-tieba tiegħek dak li qiegħed jitolbok b'fidi. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Hennalina Mulej, Hennalina, Hennalina Mulej, Hennalina. Lejk Mulej nollu qlub na jismana, għaliex fiki tamajna finik hekk. Hennalina Mulej, Hennalina. Sobenin midlubit tal-imoti, nitolbuk trotti l-mafra tal-ħsara. Hennalina Mulej. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Naddaf Mulej lill-poplu tiegħek minn kull tiġris u ħażen biex l-offerta tiegħu tkun toġbok u bedu minn kull qerq ta' kull għena firħa. Int li wettu wilena tassew bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżuħħajr lil Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew Mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna,
li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristus Siedna. Għax inti ta' kull sena li l-fidili tiegħek oġbok tagħtihom li jitnatfu f'ruħhom u jistennew bil-ferħ il-misteru tal-għid biex bħeġġa akbar jagħtu qima lilek kif huwa dmirhom, jgħixu aħjar is-sagramenti li bihom twildu mill-ġdid u hekk jitwasslu għal milja tal-grazzja ta' Għoljiet. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti intennu l-innu ta' tifħir u ngħidulek għaddejs, għaddejs, għaddejs. Osanna fl-ola ta' smewiet, mbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Għaddejs ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex mirrajħ ibati ħal ħobs, rad il-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi salvana int u salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċa kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqattshom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u jinsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
ħaruf ta' Alla. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. O Ġesu tal-akbar ħnina, jisma talbi kun ħani. Soba kbira b'qalbi minikitha, għal dnubieti wiskefni. Henna li, ja henna li, o Ġesu, skur għad manżini, iżdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jina rrit. Twissietek kolla meħabba, bahar dija ta' kull ġid, taħt riġlejjar, fist pal-kiku, ma konċ tijejn tissir. Henna li, ja henna li, o Ġesu, skur għad manżini, jizdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jina rrit. Lilek għajn talena kolla, sita kollox jinwarrab. Biex jahasra jissil fruħa, flok tjubietek jinġarrab. Henna li, o Ġesu, skur għad manżini, iżdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jina rrit. Alla tijej jinsammartek, qalb wiskif rama salib. Waqt li inti ħajti sommi, f'qalbek bozza ta' ħabib. Henna li, o Ġesu, skur għad ma nżid, iżdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jina rrit. Nitolbu. Mulej, inti titmana b'dan is-sagrament imqaddes. Fit-tieba tiegħek għatina dejjem il-għajnuna biex bis-saħħa ta' dawn il-misteri qaddisa u bl-imġiba tajba tagħna niksbu il-frott tal-fidwa li tajtla bi Kristus Siedna. Nfakkarkom fl-appuntament importanti ta' għada.
Għada festa tal-Lunzjata, il-Papa sejjer jikkonsagra il-pajjiżi tar-Russja u l-Ukranja lil-qalb bla teba ta' Marija. U l-Papa nnifsu qiegħed jitlobna biex bħala insara aħna ninġabru hawnhekk f'dan is-santwarju ta' Pinu biex immexxijin anke mill-isqof tagħna għada tingħat l-istess talba li l-Papa sejjer jagħmel mill-Vatikan tingħata hawnhekk fis-santwarju ta' Pinu. L-appuntamentu fil-5. Jew nilqgħu dal-appell tal-Papa li propju ġimgħa wara fi żmien ġimgħa oħra il-Papa jkun hawnhekk f'riġlejn il-Madonna ta' Pinu jitloba għal paċi fid-dinja. Għalhekk ejjew aħna wkoll nilqgħu dan l-invit tiegħu billi għada ninġabru hawn fil-5 biex nagħmlu flimkien din it-talba hekk għażiża u importanti għal paċi fid-dinja. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Ngħidu 3 Avamarijiet hekk li naqdu minn issa stess għal din l-intenzjoni tal-Papa. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Wieqfa kienet imbikkiha, l-om ħdejn bina fid-batija, fuq salib imden. Ta' din l-om il-qalb maqsuma, f'dak li mrar blu ġiehmiet muha, kifet sejf il-likne.